punt de vista politiku, jina nistaqsi. X'sar sew meta kienu qegħdin isiru dawn it-taħdidiet bejn il-liberali demokratiċi u l-konservattivi bejn ir-rappreżentanti tal-partit fl-ogħla livell. Hemm xi terminu li fiha sessir ir-riforma, sessir fuq bażi ta' referendum, kif Donnu Gordon Brown kien qiegħed wieħed lill-klekk li jagħmel jekk jirnexxielu jasal għal dak il-ftehim, sessir fuq bażi ta' referendum, jew sessir biftehim bejn il-partiti. Għaliex li mbagħad naturalment ikollu jiġi wkoll ratifikat mill-Parlament. Għaliex jien għandi d-dubji tiegħi jekk isir referendum tistax tinbidel is-sistema bħala riżultat ta' referendum. L-Ingliżi jkunux lesti li jibdlu s-sistema elettorali, ma nafx.